Il-Ministru tal-Intern Taljan Angelino Alfano akkuża l-Ewropa li mhux qed tgħin lill-Italja taffaċċja l-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Il-kummenti ta' Alfano kienu reazzjoni għat traġedja li seħħet it-tnejn fejn dajsa b'madwar 400 persuna fuqha erqet mal-40 mil nawtiku il-bogħod mill-Libja u 105 mil nawtiku minn nofsinhar tal-gżira ta' Lampedusa. Alfano qal li l-Ewropa għandha tgħin fl-operazzjonijiet ta' salvataġġ, inkella la darba jkunu salvati u jingħataw id-dritt tal-protezzjoni l-immigranti jitħallew imorru f'pajjiżi oħra. Żied jgħid li dritt tal-ażil huwa sagrosant imma ma jistax ikun validu biss għall-Italja. Kelliem mal-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström qal li l-kollaborazzjoni mal-Italja hija tajba ferm u l-Kummissjoni dejjem lesta li tisma'. Saħaq imma l-Italjani għandhom jispeċifikaw x'tip ta' għajnuna jridu mill-Kummissjoni Ewropea. Alfano min-naħa tiegħu qal li fi Brussell għal iktar minn darba għamluha ċara li l-għajnuna umanitarja mill-Ewropa trid tibda fl-Afrika b'mod partikolari mill-Libja. Saħaq li l-Italja qed titlob li żżomm fih ħdana sede tal-Frontex u li l-immigranti jingħataw il-possibilità li jażlu f'liema pajjiż jieħdu l-ken politiku u mhux fl-Italja biss. Anke l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat tkellem dwar din it-traġedja. Aħna fl-obbligu illi nibagħtu sinjal qawwi lill-Ewropa li ngħidulhom ma jistax ikun tħalluna weħedna. Ma jistax ikun li tħallu lilna u l-Italja. Ma jistax ikun tħallu lilna u l-Italja waħedna din is-sitwazzjoni. Sa dan it-tant il-Prokura ta' Katania fetħet inkjesta fuq din it-traġedja. L-Aġenzija Refuġġjati tal-Ġnus Magħquda wriet is-soba tagħha għal din it-traġedja u apprezzat il-ħidma ta' salvataġġ mill-awtoritajiet Libjani, Taljani u ta' entitajiet privati. Ninkoraġġixxu l-gvernijiet biex jippruvaw anki alternattivi legali għal daw il-vjaġġi li huma perikolużi miġa niftakru li dis-sena biss 170 mietu. Jista' jkun hemm numru ta' soluzzjonijiet fosthom resettlement, humanitarian admissions u aċċess li jista' jiġi iffaċilitat għalihom. Fl-istess waqt il-Konferenza Episkopali Maltija innotat b'soba l-inċidenti riċenti. L-isqfijiet appellaw lill-awtoritajiet ċivili u lill-għaqdiet non-governattivi b'mod speċjali dawk fih dan il-Knisja biex ikomplu fil-ħidma tagħhom favur il-ħajja umana u l-ħarsien ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem.